Wara Ruma, Bethlehem u Dubai, il-Prim Ministru uxxenti Joseph Muscat fit-tieni jum tas-sena l-ġdida ħerħiela lejn Londra mal-familja tiegħu. Rapporti fil-medja l-ġimgħa irrapportaw li Joseph Muscat kellu laqa ma' avukat prominenti Ingliż fl-lukanda ewlenija f'Londra. L-avukat Alġerin Saad Ġebbar li ilu jgħix Londra għal aktar minn 20 sena huwa avukat rinomat madwar id-dinja u fost il-klijenti tiegħu wieħed kien isib lill-eks dittatur Libjan Muammar Gaddafi u r-reġim tiegħu. Mhux magħruf ir-raġuni wara l-laqgħa ta' Muscat ma' dan l-avukat. Li hu magħruf huwa li jakkumpanjaw lill-familja Muscat fuq din iż-żjara hemm Diane u Carl Izzo. Diane Izzo hija imprenditriċi u ħabiba intima ferm ta' Michelle Muscat u Carl Izzo li huwa coach tal-water polo inħatar ambaxxatur mhux residenti għal Montenegro minn Joseph Muscat sena ilu. Rapporti fil-medja lokali rapportaw li żewġ familji jinsabu fl-istess lukanda għal din il-btala. Intant inqalat kontroversja oħra meta sar magħruf li l-kontrolluri tal-ajru Svizzeri ċaħdu permess it-titira tal-Air Malta KM100 għal Heathrow f'Londra li fuqha kien jinsab Muscat sabiex ittir mill-ispazju tal-ajru Svizzeru. Riżultat ta' dan it-titira kellha ddawwar ir-rotta u ddur mal-Iżvizzera mingħajr ma tidħol fl-ispazju tal-ajru tagħha. Dan sar magħruf minn rapporti fil-medja lokali u sigħat wara li ħarġet din l-aħbar l-Air Malta ħarġet stqarrija fejn qalet li raġuni għall-ittardjar tat-titjira kien minħabba żball ta' proċedura. It-titjira tal-Air Malta KM100 minn Malta għall-ajruport ta' Heathrow hija waħda li ssir kuljum u għaldastant il-proċeduri li ntużaw għal din it-titjira għandhom ikunu proċeduri ta' rutina. Iżda għal xi raġuni din id-darba sar żball li rriżulta fl-awtoritajiet Svizzeri jirrifjutaw passaġġ lit-titjira tal-Air Malta fl-ispazju tagħha. Jidher li hija proċedura li meta xi kap ta' stat jew rappreżentanti għolja tal-pajjiż ikunu jinsabu fuq titjira, l-operaturi ta' dik it-titjira, f'dan il-każ l-Air Malta, jagħmlu nota fuq il-pjan tat-titjira sabiex jinformaw lill-kontrolluri tal-ajru ta' pajjiżi oħra bil-preżenza tal-persuni distinti abbord.